Wara tant snin li r-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta ilhom isofru mill-problema ta' trap iswed, rapport mill-professur Alfred Vella indika li s-sors hija l-Power Station tal-Marsa. Imma waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari dwar it-trap iswed, l-uffiċjal tal-MEPA Kevin Merċieqa qal li qatt m'hemm ebda konferma xjentifika. Qatt m'għandniex scientific proof li dawn huma il-kontribut huwa mill-Power Station. Il-kap eżekuttiv tal-MEPA Jinsta Fraċe qal li l-MEPA xorta qed tkun ibsa mal-Ena Malta għaliex qed timponi fuqha multa kuljum sakemm iddum miftuħa l-Power Station tal-Marsa. Fejn tisfa' l-Power Station tal-Marsa, kull ġurnata li tgħaddi il-Power Station tal-Marsa għaddejja multa ta' kuljum fuqha. Għal din id-dikjarazzjoni wieġeb id-Deputat Nazzjonalista Jesmint Mulliet. Fejn tikkonċerna ir-regolamentazzjoni tal-Ena Malta, il-MEPA hija dajfa. Għax anke il-ħruġ ta' multi, effettivament, l-Ena Malta la mhijiex xi ħaġa privata, il-MEPA entità governattiva timponi multa lill-entità governattiva oħra u l-entità governattiva oħra fl-aħħar mill-aħħar tasal għall-budget u tgħidu l-gvern isma' għaddili tal-flus għal din il-multa. U jkun xorta t-taxpayer, l-ewwel ikun ħallas b'saħħtu u mbagħad ikun ħallas bit-taxxi. Jesmint Mulliet tikkritika l-mod kif il-MEPA mxiet tul is-snin biex tindirizza l-problema ta' trap iswed fost l-oħrajn meta ddeċidiet li tieħu biss kampjuni mill-Fgura. Sampling ittieħed mill-Fgura biss meta kellek numru ta' lokalitajiet involuti, Fgura, Tarxien, Marsa. Ma nistax nifhemina għalfejn ma tieħdux samples ferja b'mod iktar wiesa, b'mod iktar xjentifiku. Għalli dan juri kemm il-MEPA mhix qed tapprezza kemm serja l-problema ta' trap iswed fuq l-ambjent u s-saħħa tan-nies. Għall-MEPA m'hemmx apprezzament li din hija problema reali u allura ma jistax ikun stabbilit b'mod ċert x'inhija il-konsegwenza tagħha. Ma nafx għalfejn nibqgħu kważi nesprimu dubju u m'hawnx hawn Malta sorsi oħrajn ta' heavy combustion. Mulliet temm jikkundanna l-fatt li minkejja ħafna strateġiji tal-gvern il-problema mhux qed tissolva u min għandu tort mhux qed jerfa' r-responsabbiltà. Mhux biex ikollna rapporti x'nagħtu lil xi kummissjoni hemm barra ma biex jekk ikollna problema nidentifikaw nafx x'inhi hija l-kawża tagħha u xi ħadd li jkollu tort fiha jieħu r-responsabbiltà u ssir xi ħaġa fuqha. Ġifieri